Se jinxtara l-każin tal-Partit Laburista fi Strada Rjali f'Santa Venera biex issa jkun jista' jitgawda mhux biss mill-kumitat lokali li jwettaq tant ħidma ta' fejda, iżda wkoll mill-Vendriżi. Dan hekk kif il-ġimgħa ġie konkluż il-konvenju biex tinxtara din il-proprjetà ftit xhur wara li nxtara l-każin Laburista f'Birżebbuġa. Il-President tal-Kumitat Lokali ta' Santa Venera, Darin Grek, tkellem magħna dwar din l-aħbar pożittiva li stqar kif għalih kienet xewqa sa mill-bidu ta' ħidmietu. Sa mill-ewwel jiem illi niħtar para President ta' dan il-Kumitat Lokali Santa Venera kienet ix-xewqa tiegħi illi dan il-każin fl-aħħar ikun tal-Vendriżi u jinxtara mill-Partit Laburista. Kien żmien diffiċli, ma kienx faċli biex nikkonvinċu biex naslu għal ftehim. U għażiet jispjega li din l-aħbar hija frott tal-għaqal tal-Partit Laburista mill-aspett finanzjarju. Hija proprjetà fiċ-ċentru ta' Malta, Strada Rjali, proprjetà li tiswa ħafna flus, però grazzi għall-għaqal tal-Partit Laburista fejn jidħol finanzi irnexxielna naslu